Għalkemm din il-ġimgħa kien hemm bank u kumpanija lokali li rebħu kawża sabiex jirċievu s-somma ta' kważi 650,000 euro mingħand Ryan Xkembri tal-More Supermarkets, hemm diversi kredituri u kumpaniji li għadhom sal-lum jiġru wara flushom. Dan wara li l-kumpanija More Supermarkets ma kienx ħalset il-flus dovuti lil diversi individwi u kumpaniji. Fl-2014 il-negozjant Ryan Xkembri kien ħarab minn Malta u ħalla madwar 40 miljun euro f'dejn. Eventwalment kien ġie arrestat fir-Renju Unit u ntbagħat lura Malta sabiex jaffaċċja l-akkużi, każ li bħalissa għadu pendenti fil-qorti. Min-naħa tiegħu il-Bank BNF kien ħa passi legali fl-2015 meta Xkembri kien għadu nieqes fejn oriġinarjament il-bank kien qal li huwa dovut is-somma ta' 1.4 miljun euro. Għalkemm waqt il-proċeduri, il-bank ingħata s-somma ta' kważi 400,000 euro. Fil-qorti tal-appell Ryan Xkembri derin qasa u membri oħra assoċjati ma' din il-katina ta' supermarkets ġew ordnati sabiex iħallsu s-somma ta' 250,000 euro lil-Alf Mizzi & Sons għal prodotti ta' ikel li jinbih lil ħwienet kollha ta' Xkembri qabel fallew. Barra minn hekk Xkembri qed jaffaċċja wkoll akkużi kriminali f'każ separat kif jinsab akkużat b'ħasil ta' flus kif ukoll frodi, akkużi li għalihom qed iwieġeb mhux ħati. Intant il-kumplament tal-każijiet ċivili kontra Ryan Xkembri u More Supermarkets jinsabu fil-fażi finali bil-maġġoranza qed jistennew id-deċiżjoni tal-qorti.